Infisser bħala wieħed mill-akbar spettakli tas-sena, fis-7 ta' Ġunju li ġej se terġa' tittella il-Pageant of the Seas li tagħmel parti mill-kalendarju tal-attivitajiet brabta mal-Valletta 2018. Biswar tal-Port il-Kbir fl-isfond, l-organizzaturi ħabbru id-dettalji ta' din l-attività li se terġa' żewwaq l-elementi spettakolari li jikkaratterizzaw dan l-avveniment uniku. Iċ-Chairman tal-Valletta 2018 Jason Mikallef spjega kif għal din l-attività saret ħidma biex dik li saret sentejn ilu tkun ferm ikbar fid-dawl ta' ċelebrazzjonijiet brabta mal-Kapitali Ewropea tal-Kultura. Ferm akbar u qegħdin nilagħbu ħafna iktar mal-ispettaklu ta' taħt il-baħar u naturalment xiġri fiċċ il-baħar. Allura ukoll fuq l-esperjenza li kellna fil-ftuħ uffiċjali tal-Valletta 2018 f'Jannar li għadda se nkunu qegħdin naħdmu mill-ġdid ma' din kumpanija multi-internazzjonali la Fura del Baus u flimkien ma' taħriġ li qed tagħti artisti oħrajn Maltin, ħafna artisti u rrid ngħid li għandna madwar 1000 artist li se jkun qed jipparteċipa f'dana l-ispettaklu enormi uniku fis-7 ta' Ġunju li ġej hawnhekk fil-Port il-Kbir. Naħseb se jkun wieħed uniku f'kull sens, anke biex ifakkar naturalment li l-edizzjoni hija speċjali għax is-sena hija speċjali. Il-programm tas-7 ta' Ġunju se jkun maqsum fit-tnejn, bl-ewwel parti tibda fl-4:30 ta' nofsinhar. Din tikkonsisti mit-telli Tony Bajjada, il-wasla tal-Palju li fiha numru kbir ta' dajes jakkumpanjaw il-Fernandez imżejjem bil-kavallieri, ir-regatta tal-Palju, it-tellieqa Telliqun, l-awma Tony Bajjada u wirja ta' powerboats. Dan fil-waqt li bejn id-9 u l-11 ta' filgħaxija ikun hemm programm ieħor bl-għeluq mistenni jkun wieħed spettakolari bl-involviment ta' 3 kmamar tan-nar. Id-direttur artistiku Mario Filippa Zoppardi ma rridx jiżvela ħafna dettalji hekk kif sostna li ħadd m'għandu jitlef il-Pageant of the Seas. Waħda mill-akbar sorpriżi f'dak li hija lob tan-nar, ħaġa li naraw meta nafuh u noħdu gost bih, imma hawnhekk għandna sorpriża kbira biex nispiċċaw il-programm. Ma nista' ngħidlek x'inhi sorpriża, imma niggarantilek li qatt anzi nazzarda ngħidlek dina hija l-ewwel darba li se ssir fid-dinja. Qegħdin naħsbu li niksru ħafna records tagħha din il-biċċa xogħol.